Kompla l-isforz tal-kap tal-Oppożizzjoni biex itawwa l-inkjesta dwar Egrant. La darba l-ħamis għamel rikors ġdid il-ġimgħa filgħodu kellu jsejjaħlu l-maġistrat Aaron Buġejja u Simon Busuttil mar biex jgħid tiegħu. Anke jekk dan quddiem maġistrat li diġà batu lem meta mar b'allegazzjonijiet li ma kellhomx jaqsmu xejn ma' Egrant. Din id-darba ħammiew numru ta' files u wara li xed ħareġ biex reġa ma weġibx l-iktar mistoqsijiet pertinenti. Fosthom dwar għaliex ma jridx jiddikjara li jirriżenja jekk jirriżulta li gideb. Dr. Busuttil. Il-bieraħ il-Prim Ministru reġa qar kategorikament li Egrant hija kalunja li inti se jkollok ġo responsabilità li għax tikkummenta. Għaliex qed tibża tgħidilna illi jekk l-inkjesta turi mod ieħor, ġifieri l-inkjesta tal-Maġistrat Aaron Buġejja turi li inti gdibt fuq il-Prim Ministru. Inti x'tagħmel? Ħaterfaħ responsabilità politika? Mela ħanajlek ara jiena b'sens ta' responsabilità ħassejt li kull provi li għandi inressaqhom. Egrant ma ġibx provi. Jiena qatt diversi drabi li b'sens ta' serjetà u b'sens ta' responsabilità il-provi għandi inressaqhom lill-qorti. Għal jum ieħor Busuttil mhux talli reġa' ma laqax l-isfida tal-Prim Ministru li jerfa' r-responsabilità jekk jirriżulta li gideb, iżda lanqas preżenta prova li jissostanza din il-gidba. Okay? Imma jiena jidirli. F'dawn it-tmien kaxxi għandek prova waħda dwar Egrant? Responsabilità x'ħadd ieħor? Għandek prova waħda dwar Egrant f'dawn it-tmien kaxxi? Il-ġurnalisti reġgħu staqsow għaliex mar quddiem il-maġistrat li diġà qallu li mhux lest jisma' l-allegazzjonijiet li m'għandhomx jaqsmu ma' Egrant. Il-bieraħ il-Prim Ministru qal li l-ewwel nett qiegħed tipprova ttawwal l-inkjesta u qal ukoll li meta inti qed li mħasseb ukoll mill-pulizija li jridu jagħmlu wkoll ix-xogħol tagħhom f'din l-inkjesta qal li inti qed iġġib skuża x'taf li hija gidba. X'inhi r-reazzjoni tiegħek għal dan? Però d-deskrizzjoni hija tiegħu u kif taf inti jista' jagħżel u li jirreferi sempliċement il-każ lil maġistrat ieħor kif diġà sar bl-ewwel każ.